Il-kuntratt tal-campaign manager tad-Deputat Prim Ministru Ministru tas-Saħħa Chris Fearn bħala kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għas-Servizzi Mediċi għadu fis-seħħ u sħabu d-deputati tal-Labor qed jibqgħu jiddefendu bl-aktar mod skomdu il-kuntratt illi bih iddawwar aktar minn 13,000 euro fix-xahar. Dan kif għal Carmen Chantar il-Gvern lest iħallas xejn inqas minn aktar minn 160,000 euro fis-sena. Iżda l-ħaddiema tal-Air Malta baqgħu ma sabux flus u minfloku rowhom il-bib ta' barra. Wis inqas ma sabu flus għall-qbija tal-poplu bżieda l-loli tal-ħajja ta' euro 15 ċenteżmu fil-ġimgħa fit iċ-ċittadin. Minflok jieħdu deċiżjoni u jikkundannaw il-kontinwità illi ħalla warah l-eks Prim Ministru Joseph Muscat illi jagħti il-mijiet tal-eluf ta' euro lil tal-qalba bħal mara tal-eks Deputat Prim Ministru Konrad Mizzi u l-eks Chief of Communications f'Kastilja Kert Farrugia. Il-Ministri u d-Deputati għażlu illi jżommu is-silenzju quddiem il-mikrofonu ta' Net News meta kienu mistoqsija għaliex il-kuntratt ta' Chantar għadhom ma sospendewx. Ministru, l-poplu jeħtieġ tweġiba għalfejn għadkom ma issospendejtux il-kuntratt ta' Carmen Chantar. Diġà weġġebt il-kollega tiegħek illi wieġeb diġà id-Deputat Prim Ministru u m'għandix inżid. Hekk sewwa lill-poplu il-ftit u għal tal-qalba l-ħafna? Għalfejn għadkom ma sospendejtux il-kuntratt ta' Carmen Chantar? Ministru, għalfejn għadkom ma sospendejtux il-kuntratt ta' Carmen Chantar? Bla tweġiba, Ministru. M'għandix kummenti. Ma taħseb li huwa sewwa li n-nies 175 fil-ġimgħa u tal-qalba 13,000 fix-xahar ġustizzja soċjali? M'għandix kummenti. Thank you. Quddiem dan kollu id-deputati ta' Robert Tabela jibqgħu jaċċettaw il-fatt li l-ftit ta' madwarhom jibqgħu jistanew u li l-poplu jħalluh iħabbat wiċċu ma' prezzijiet jiżdiedu xahar wara l-ieħor bil-kemm ikunu jistgħu ilaħqu sal-aħħar tax-xahar. Mistoqsi kif il-poplu jingħata ammont miżeru lil ta' madwarhom jingħatawlhom l-eluf fil-Ministru fih dan l-Uffiċċju tal-Prim Ministru Carmelo Abela iddefenda dak il qal Chris Fearn u konferma li l-kuntratt se jkun qed jinżamm. Mela naħseb fuq dan il-kuntratt id-Deputat Prim Ministru kien ċar u m'għandix inżid ma' dak li qal deputat. Qal li se jibqa' sal-aħħar, ġifieri għandha 700,000 għal 5 snin u l-poplu għandu 175 fil-ġimgħa u għandha 13,000 fix-xahar. Mela, il-175 hija ż-żieda tal-għolja tal-ħajja u dana kulħadd jafu. Ma sax tqabbel żieda tal-għolja tal-ħajja ma' salarju fix-xahar ta' xi ħadd. Jiġifieri semgħid tista' tqabbel ma' salarji oħra ma mhux. Taqabbilha kien jieħu 80,000, di qed jieħu 160,000. Il-kwistjoni mhux din. Il-kwistjoni hija li d-Deputat Prim Ministru spjega. Aparti l-paga ta' 163,000 euro fis-sena, ġisvelat li Carmen Chantar iddaħħal ukoll tal-inqas 6,000 euro fis-sena bħala membru tal-bord fih dan il-Malta Gaming Authority. Hija nħatret ukoll bħala Chief of Staff tad-Deputat tal-Prim Ministru Chris Fearn.